partikolari meta kont għadni pregnant u wasalt lejn l-aħħar. Lejn l-aħħar naħseb kien l-aktar perjodu stressanti għalija. Għaliex kont qed niġi in terms mal-fatt li ftit ġranet oħra dit-tarbija li ninġor 9 xhur ġo fija se tkun fidejja. U bdejt nibża li mhux se nkun mamma tajba. U allura ġo bdejt ngħid naħseb aħjar tibqa' ġo fija lill-baby. Kellek standards għoljin intu. Bdiet titlaħaq magħhom. Kienet naħseb il-baby aħjar tibqa' ġo fija. Għax isni ġo fija naf li qed nieħu ħsiebha tajjeb. Eżatt. Imma kif titwielet, se naqbad nagħmel. M'hemmx handbook. Nistgħu naqraw. Se nagħmel ħanċempel il-mama. ċempitra nibki. Ma, xieġralek, jibħasra binti, xieġralek. Suppost tkun ferħana dal-waqt titwilet il-baby, għandi ġen għart li biex nara, għandi ġen biex nara. Għatla ma rridix titwilet. Isma l-oħra għat li ġettajt, għat li tamilli xekta. Għatla ma rridix titwilet, ma għattilax għet nibza. Kif tiġi, għat li għalfejn. Għattilax għet nibza li mux sen kun mamma tajba. Għat li xma tkunx mamma tajba. Għat li għattilax ħanam biex jgħu, għat li ħagġa wahda trid tagħmel biex kun mamma tajba. Għattilax jiex, għat li tħobba. Vera. Wise woman, Lili.